Is-sistema tal-punti marbuta mal-liċenzja tas-sewqan jidher li bdiet tħalli L-Frott u qed teduka lill-poplu aktar. Jinnota dan l-Ispettur tat-taqsima tat-traffiku Pierguido Saliba dan hekk kif lejliet il-Milied kienu biss 88 persuna li nstabu ħatja ta' kontravenzjoni mis-755 li twaqfu mill-pulizija. L-Ispettur qal li dan juri tnaqqis drastiku ħdejn is-sena l-oħra, b'mod partikolari f'dawk il-kontravenzjonijiet li jwasslu għat tnaqqis fil-punti. Aħna hawnhekk qed naraw li nies saqu aħjar, anke l-kwalità tas-sewqan fit-toroq kienet aħjar mis-sena ta' qabel, rajna ħafna iżjed vetturi tal-ġar tal-passiġġieri bħal taxis, cabs, minibuses, minivans u coaches iktar mis-sena ta' qabel u dan ifisser li n-nies ħadu l-messaġġ li jekk ħajjixorbu mhumiex se jsuqu. 48 minnhom instabu ħatja ta' kontravenzjonijiet li permezz tagħhom tnaqsulhom il-punti. 4 minnhom huma meqjusa li jistgħu jikkawżaw periklu għal persuni bit-totali kun ta' 42 kontravenzjoni. Fejn 3 nstabu ħatja ta' overspeeding, 29 ingħataw ċitazzjoni minħabba li ma kinux libsin ċinturin fil-waqt li 8 joħrużaw il-mobile. Fil-waqt li żewġ persuni oħra mistennija jtressqu l-qorti minħabba sewqan taħt l-effett tal-alkoħol. Persuna minnhom għax irrifjutat li tagħmel it-test, issa mbagħad il-pis tal-prova jinqeleb fuq dak li jkun li jipprova li ma kienx qed isuq taħt influwenza tax-xorb u l-persuna l-oħra li kien instab li kien fuq livell ogħla li ħadna pjaċir ukoll kien li dan il-persuna kien instab fuq livell ogħla bil-livell il-ġodda, mhux bil-livell antik. Fil-fatt, minn din is-sena tniżżel ukoll il-livell ta' kemm wieħed jista' jixrob u jsuq, fejn dan minn 35 mikrogrammi niżel għal 22 mikrogrammi għal dawk b'liċenzja ordinarja, 9 mikrogrammi għal dawk li għadhom bil-probation jew inkella qed isuqu vettura kummerċjali, filwaqt li xufiera b'passiġġiera bi ħlas ma jistgħu jixorbu l-ebda alkoħol. L-Ispettur Saliba spjega kif meta dawn il-livelli jiġu kwantifikati f'termini ta' grokkijiet dawn ivarjaw minn persuna l oħra, fosthom minħabba s-sess, it-tul, il-ħxuna, il-metaboliżmu u anke l-età. Hekk nieħdu persuna maskili ta' statura medja, tul medju u età mhux kbira, qed nitkellmu su grokku nofs diment li dak li jkun kilu wkoll waqt li għaddej. Huwa jgħid li jekk wieħed isuq taħt l-effett tal-alkoħol, il-konsegwenzi jistgħu jkunu ferm iżjed minn sempliċiment ċitazzjoni u tnaqqis tal-punti. Il-kumpanniji tal-assigurazzjoni jistgħu jfittxu l xi ħadd anke li għandu livell baxx ħafna, diment li xorob u saq ħaxa ħaġa li jolla l-livell ta' riskju li mhux suppost ħawsaq xorta u jista' jkun li hemmhekk ikun ċivilment responsabbli li jħallas lura dak il-flejjes kollha li tkun ħarġet l-insurance waqt li jkun hemm l-inċident. Il-ħidma tat-taqsima tat-traffiku flimkien ma' skwadri oħra tissokta lejliet l-ewwel tas-sena u fl-ewwel jum tas-sena ġdida bilan li ma jkunx hawn inċident fatali wieħed. Jekk nieda ma talimx minn prevenzjoni u minn fatt li aħna nippruvaw nagħtu messaġġ tixrobx u s-suq u jibqgħu jixorbu xorta se jsibu li jenna fit-triq biex nissalva l-gwardja u l-dawk in-nies li ma jixorbux u jsuqu. Għax bniedem għandu dritt joħroġ barra bil-karozza u jasal lura qawwi u sħiħ kemm hu l-familja tiegħu u l-vetturi tagħhom.